Mill-ġnien ta' Hastings lura għal Pjazza San George u dan skont ix-xewqa li juraw dawk li ħadu sehem fil-proċess ta' konsultazzjoni dwar fejn għandu jkun il-monument tal-ġrajja importanti tas-7 Ġunju. Fil-fatt, 64% li ħadu sehem qalu li jridu l-monument ikun rilokat fi Pjazza San George, 17% suġġeraw li għandu jkun fil-parti fejn hemm il-Parlament il-ġdid u 12% xtaquh fi Pjazza Repubblika. Kien hemm oħrajn li suġġeraw postijiet oħra bħal Pjazza Jean de la Valette jew il-Barrakka ta' fuq. Il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi stqar li issa li l-pubbliku esprima xewqtu dan se jkun rispettat, tant li l-ħidma biex titwettaq din ix-xewqa bdiet minnu fih. Il-maġġoranza kienu indikaw li jmur lura Pjazza San George, però mbagħad aħna hemmhekk li daħlu t-tekniċi biex jaraw kemm il-att ta' loġistiku, kemm il-att ta' storja fejn għandu sir dan il-monument. U r-riżultat irriżulta minn dawn l-aspetti kollha li għandu jmur lura fi Pjazza San George. Terpli ngħid li meta il-Pjazza San George kienet għalet biex tisbieħ, kien hemm il-pjani ġew pjanat fejn għandu jpoġġa dak il-monument. X'ġara r-raġuni ma tpoġġix hemm? Ma nistax ngħid. Il-pass li jmissu li jitlesta r-rapport dwar fejn għandu jkun il-post eżatt li se jara l-monument tas-7 Ġunju fi Pjazza San George. Dak qed jiġi preparat deġà fil-fatt ħarġu anki saru l-applikazzjoni mal-MEPA u kollox, hemm kollaborazzjoni bejn id-Dipartiment tal-Works, tal-Rehabilitazzjoni taħt mal-GHRC, ifri hemm diversi entitajiet li qegħdin flimkien jaħdmu flimkien. U allura jiena mhix nara li għandu jkun hemm problema għaliex deġà minna xogħlijiet bħal dawn imma perswas li sraħa tas-sena dan il-monument ikun f'post San George. Dan ifisser li l-monument tas-7 Ġunju se jkun f'post li hu ta' sinifikat storiku. Eżattament il-post fejn il-Maltin irvellaw kontra l-inġustizzji tal-Gvern Ingliż. Avveniment li bid-demm li ċarċru 4 Maltin wassal biex il-poplu Malti jinduna li kapaċi jaqbad ir-riedni fidejh u jiggverna mingħajr il-bżonn ta' qawwa barranija.